Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Guys, rġajna l-ura episode ieħor ta' Bite to Bacon xej minn kif inti sabiħ. Alright, jen dajem alright nkun. Tajjeb jgħat, il-biraħ nkwetajtni na, l-nkwetajt. Għax inti il-biraħ konna barra sa tard bil-lejl, kellek għajnejk suwet, iktar suwet mill-li diġa għadin, ġifiri biex nifhmu. Xogħol dal-għodu bdejt li għal-għada fidejn il-guest, għax marriċ. Mekkadna. Ħazin, pick up the slack, bro. Jien kont sik dal-għodu. Ver, għalina ġifiri? Għal-kollox, sik mill-ħajja. Sik mill-ħajja, Sik mill-ħajja, għadam dawk il-ġranet li ballu. Imma xkellek, xoħolek, xballa ħesil. Tas-soltu. Memx ta' imma xorta ħana denaw. Nil-bieċin, ħedu grazzi malajr kbira l-sponsors qabel ma nibdew, grazzi għal Shaka Grill, laħwa jekk tridu biċċa laħam tajba, Shaka Grill, Paċeville, kif ukoll il-belt, beautiful cuts of meat, very good, Shaben's favorite, call the night, minn qabel ma bdew ma. Il-beraħ na qabel ħriġna. Ġveri, process, morru ċekjaw, hey guys, online intimates, ċidu naqa sweet and sexy time in the bedroom, naqa playful fun, itlu onlineintimates.com, ikollom kollox li għandkom bżon. Gozo Creations, għamlilna signage, l-stickers, any form of signage, ġveri li għandek bżon, I don't know, LED lights, kollox jgħamillek, kellem l-Laron, very nice guy. The Rising Phoenix Martial Arts Academy, il-mara tal-Spoon, Black Belt, tixit tkun taf tiddefendi naqruħek saqsu lila u kif ukoll Layer Labs, grazzi l-Spoon li jgħod jagħmel il-3D prints u hekk u kollox u hemm ukoll il-Black Box Layer Labs, xed titħaq ġara. Le, titħaqx kollox isnaw, kollox ta' ġewwa. Ma ta' ġewwa, le minn ħanejdu li ħilef mhux nista' ġewwa tgħinu f'din dinja. Minn ħanejt nis li nħobot jew. Le, tajjeb u nista' ġewwa it is what it is. Imma llum intkom ġejtu mhux biex tqogħdu tisma'wna ngħidu dawn l-affarijiet sewwa. Llum għandna mistieden speċjali ħafna. L-ikbar guest naħseb li qatt kellna. Easily. Kien maħna, ġamra flikra, kien maħna u kol waqt il-live show, dal-għalbku preparata, ġaġa ħalek għalek ġejlet. Inti t-noffendilek il-sġar tatta mal-li jem tripli fejt u l-tinti. Aw, sġar iżar minnek ġuan, aw, sġar iżar minnek. Ta' fil-qasir, eja. Yes, bdejna għalikom laħma, the one, the only, John Buddy! Aw, bdejt bil-first gas down burnout u ġobtni ħafna, proset. Mux veru ġej bil... Aw, jaġġel, għaz minn landu jaġġel. Sala ġillek jid, stanna. He's quick with it as well, he's very good. Eja, naf. Għaddu zaħiru. Għaddu zaħir. Għatandu l-ħalipa wara. Dak ħalib ma sibx ħalib. Le, ħalib. Għandu l-forma ta' nipil fuq il-xoffa ta' fuq. Il-ħalib ma' xoffa t-isfel. Il-ġon il-legend dassja. Li mux li għadar, bħala ġej saħdejra, ġon. Le, inti koġġejt mana fil-live show ġifiri. ħad gust immens, ħad bazz li għan. Xikon għarek konfermajt l-lum li inti masokist li tħobb t-sawa ġifiri, għax ġejt. Jiddependi min isawatni u kif isawatni, min isawatni. Għandek raġun, there's ways. Jek tolqotni ħazin, itlob lalla li ma nilħekx. Eżat. Għax nikak mid-dinja. Not good. Infinitely ħad pjaċir. You enjoyed the live show. I loved it. I loved it. ċajt gof ġuan. Ija nħobbu ċajt. Jena l-iktar ċajta goffa li għatta milt il-ċeħat. Zgur titnajd. Meta mill treasure hunt infittex il-missirek. Ġoni. Kif ħareċ? Ġon, inti tixti. Jien nestin keċċir li tixtiġi floku. Le, tkeċċi tifel sowa, man. Thank you. I like it. Daqs il-bobi taħrobu minn mal-mistoqsijiet, ċkienet l-iktar ċajta goffa. Li għamiltini u li għamluli? Li għamilt, li u, ma jgħabdaw mill-li għamiltini. Li għamluli kien għamilli li karbonaċi, kien għamilli candid camera u ħassar li ħajti. Ħassaru li ħajti. Dana kont jgħat il-one, mort bqadja, mort dejja Alfred Zammit, għax kallu bżon xid diski tal-abom li għaxana jien kont il-101, dak iżmin, u Alfred Zammit kien il-one.
U allura nis jaħsbu li għax wieħed ikun il-1 u l-ħor ikun il-1 x'ikunu xi jgħadu. Tu tisparaw xulxin. Moċeku, najru l-familja, najjar l-ommu, jajjar l-ommi. Imma so kien ċempil jisma għandek dik id-diska ħanġibilek, dak iżmin fuq is-CD sewwa. U mort il-1 jiena ċempil li hu x'kien miftijem magħhom dak għajja ma najdix. Bastit? Le, mhux akkonsonajt jien. U somma jiena mort il-1, u tħal ġew waħda għal-fezzan, sa tandaw. Ramaw li kellhom ramaw. Kien hemm van bil-kamera, insomma nisġu dal-van. Qegħdin jippjanaw ġifieri. U jiena ħallejt il-karozza tiegħi fil-car park tal-1. U ħriġt, ħadd fil-karozza, start jgħid biex nitla' u f'daqqa waħda nħoss il-karozza. Kelli ġip, ġifieri. Ġifieri ħoss. U lietek minn wara. U nisma' ġara. Taqjart il-ġaħat, u ninżel mill-karozza, u nsib il-da taħt il-rota, sa' kolla dim. Jajja ti werza, alla panic station għabal. Taqjart bniedem għaffishtu. Ma ti biex ċajtata, guys! Ma nax minn fej iż-zob ħareġ da, jena ma rajtux. Di biex U ċajtata. daħlet nieħdu l-isptar, jien ma riċit l-isptar, għalli xienet niskarta mix-xogħol, għatlutin il-telefon number tal-imallem tiegħek, ħanċempillu, kellu ieħor miegħu rid jaqbad it-tini tal-li tajjartu. Ġennewni, men. Żgur li ġennew. U wara li ċempilt l-assa taraħa ġdid. Kif sanċempel l-ambulanza? Għalu li candid camera. ħanajdlek, noqtlu rrit il-karbonaċi. Heavy. ħasru li demmi. Heavy. Jiena per eżempju om il-mara top tagħmel daw pranks, imma mhux da sekk elaborat ovvjament ta' tipo għal April Fools vek, iċċempel il-mara. Hello Zandi, I am not good, I have cancer u taqtala. Box heaviness. Ek ta' ġifieri u l-mara tifrik jaw tiġri whatever, imbagħad I'm joking. Vera heavy. Il-kunjata tijak? Ma tax tiċċajta. Griega l-kunjata tijak? Il-mara Griega, mela, yes, by descendants jek tiġi, eżatt, il-kunjata Griega. Griega. Ma tafx tiċċajta. Xej. Għax tikun ħafna jogurt ta' lektor. Darba nanna miltela wahdek, ċempiltela xieħdax nofsta bil-lej. xamiltela. Issa nanna insomma, għawek minn San Vincenz, inti tiġi napotija ta' Margarita, u ejwa, għaxan nabżonu kħidġibila l-ħwejx da fil-ħodu ħabba l-funeral. Ma da mux ċajt, Le. Tajba, da mux ċajt, da Għalla minn tajba, men, ta' għadik tajba. Nanna. Da mux ċajt, jena da għaffet vera heavy. Sawat lek tajn, li fil-ramel ramiħ. Dem ta' fawem tal-uwem missiru fil-ramel u talaq. Inti xkieħed li ta' waħda goffa li għamilt? Jiena li għamilt jien, papa ħanżina. Aħjar ma najdiex. Għax minu għadu d-dispjaċut fuq li għamiltu. Ej, d-dispjaċi ħafna. Sa ma kienieċ goffa bħal mamlu li. Alright. Ma d-dispjaċi. Istra, jek taħxi jom siħbek jek iġri. Imagina. Jiena f-pranks vera ħazina, I don't do them. I don't like them. Għamilna zmin jiena u sħabi nikru post flimkien u kull min jisifer jerdaw. Imma dak it-tip jiena nsifer, niġi lura u nsib il-bedroom kollu zarmat, abdu dawna, show weekend biex jaxxu tiegħi. Zarmaw li l-lamara kollha u tħalt u sibtu wisu tal-Ikea l-est malat. Kelli noqgħod nidħol mhux bliba u noqgħod narma kollox, tgħid kemm dajt u vera ħattalija. Ma jiena ma nafx, jiena għandi ħaġa fin-natura tiegħi li daw l-ostra żbub niblaħħom. Jiġru warajja. Magnet. Kull fejn immur ostan sib xi ħaġa li ħanerdaw kif qed tgħid inti fiha. Mela konna Franza. Jiena l-mara u t-tifla. Morna Pariġi, tifla kella xi 10 snin u konna mixin Champs-Élysées u n-nisa peress li meta jsifru ma jkunu jixtru xejn. Xieqat, zero. Kenna bżonn nixxu bagalja. Waħda. Oħra, ma li kenna diġà. U morna xajna bagalja, insomma, u jien għandi problema. Li meta nsifer, nemmen 3 tim ma mhux it-toilet. Inti wieħed minn dawk li taħra d-dar. Le, meta nsifer, meta nibda l-ambjent, meta. Fimtek, tibġi konġessid ma jkollokx bżonn. Allora, inti qed immaġina, tiekol 3 tim u ma tmux toilet, man, ma tmux taħra bil-Malti. Bat jiena. U mixjin Champs-Élysées. L-darbiet, U daqli l-alarm. Għattelajn itlu ximkien il-mara. Xalarm, xieġivi, L-alarm ta' zaqqi, ġivri, għabad il-ħara. Tajjeb, ma kun preċis mi Kun preċis, all right, kun preċis. U għattelajn itlu ximkien għan itħol f'kamra tal-banju, għan għamil. Yes. U rajna dil-kafetirja barra sabiħa bil-imwijiet kollha dvalji bil-bojod bil-aħmar. Bix-xemata.
Kien fil-ħodu, ma kienx fil-ħodu. Ok. U poġġejna l-bqeda, ordnajna l-kafe, insomma, ġil waiter, saqsejtu fejn u t-toilet, għalli jidħol hemm ġew. U tħaf dal-bar, u kien hemm dar-raġel wara l-magna tal-kafe, għatlu it-toaletin, għalli downstairs. Unżilt garigor tal-ħaditek, u niġi ġodda r-restaurant sabiħ. Kollu xandiliers, damask, tapit aħmar. Għatlu t-toalet għalli u tħalt niġri ġodda t-toilet. Kif titħol ġodda t-toilet, tħalt l-ikbar qata ta' ħajti, jost, jgħamil. Għax ma kienx hemm loki. Kien hemm toqba fl-art. L-antika, toilet. Oh, x'heaviness. U kif rajtu ġo Pariġi, men. U kif tal-irħam, ġifiri sabiħ, toilet sabiħ. Mela, ċert, mela. Bix-xandilier, u xnafjien. U tamel il-fuj, ħajħab bil-fliexkan tal-fuj, ħax kien xi restaurant high class. U jiena kif rajtu għad kif il-losta ħanaħra. Ma saħ, ver. Kif sanaħra, kif dak ir-toq bil-qeda ma nartin. B'sormi ġod it-toqba. U kissa kem qed nipprova nagħmel esperiment minn nifsi kif se nagħmel, qed ninnota li l-bib tal-kamra tal-banju kien bla lukket. Kien imkisser għatilla. Jerġa'. Mela toqba fl-art. Bib bla lukket kif il-lostra naħra jien. Impossibbli. U ġitni l-idea, neħħejt iċ-ċintorin mill-qalsit, irbattu mal-pum tal-bib, ġbittu lejja hekk inżilt kokka, unżomma ċintorin mal-bib u nagħmel. MacGyver. Ġibti l-idea. Ġilet mal-ħmara. Eżatt, isni qed insuq il-ħmara. Kokka u bil-ċintorin fidejja. U f'daqqa u l-ħin jiġi dal-kurnut waiter. U jiftaħ il-bib u jiġbidni bil-ċintorin kollu. Pum! Ġor restorant. Sormi barra, kulħadd tiċab l-istaff. Kont għaddi kif l-estate, mill-ħarja, ma konġi b'saħt. U kull ma nafu, li smajt il-mara u t-tifla, nġol garigor, għalti laħi għax daċċabċib kollu missirek għamel xuħad t-tlaqna. Għalliw Uraw kien nis, ġifiri. L-istaff tal-post, għax ma kienx hemm nis għatjeklu dak il-ħin. Kien hemm l-istaff, kien hemm il-waiters, il-barman. Jiena dik l darba sifirt ir-Russja ndoq mal-band. U l-istess, kanna bżon imbulu. Tħalna ġo in the middle ġifiri of a highway ġo petrol station u mort imbulu. U kelli bżon naħra. U l-istess, right, issa dinna r-Russja ġo nofs highway. Ġifiri tista jekk inti tijak ħassejtek naqa weird. Għawek għat najdek biex ma kienemx siringi ħirġin minn kull imkien kienet heavy. U għed mirsa naħrajena, musa niprofa. Għanżommu. U plas kif il-libba jena xilek, għaxek għatot kokka, jena zgur nimla l-penti bew, lax il-bowl joħroċ ekkiku, zgur u balla ħara kull imkien, kif jena xilek, titizzom, ma nafx kif jena, anyways, whatever. Reached, u apparentament ħasbuna. Għandek mankament fid-duda, Melanti. Għandek xi mankament fid-duda? Kik ħatoqtek mux qoddim ħajmur lek fella la ħajmur il-bewl, ma tqgħod iżomm użżamm. Ma jafxilu ma jaraħħa. Jekk ikollok ma nafx, jekk ikollok duda ma veru imma tkun riqda l-isfel jinżel. Ejja, vera, qatt ma provajt, bdejt inkwieta, u ma provajtx. Jien m'għandix minnhom daw l-esperjenzi, jien tulet wara li inventaw it-toilets. Inti qatt ma m'għandix għax m'intix ikkulturat biżejjed. Ma mmorx biżejjed. Dal-kultura tiegħi. Turkish toilets. Kultura tiegħi. Dak ma taħrax fihom, dak ħaram. X'ma taħrax fihom? Turkish toilets. Tagħmel mela, fejn ħara fejn imur. Jien naħu ma taħrax fihom ta'. Ma fejn, ma literalment dak biss kien hemm, mhux taħra trid. Ma ġembhom ma. Efem li kont qed nibda nibni ftit rispett lejn l-intelligenza. Tela kollox. Kont intelligenti kont iżomm il-pun kokka. Tagħmel ħdejk kien il-bot kif iżobbret niżomm. Ma mhix fih ta' ma ġembhom bix-xut jew. Daqshekk fi għajda ta' mhux taqsda Gaddafi. Mbagħad ir-Russja minn sejt nżid dik kienet l-iktar ħaġa taħseb darba li bżajt għax kien hemm. Irina. Ftit qabel kien hemm hold up hemm u kellhom in-nies bil-Kalashnikov, no shit, u ma ħasbuna għall-ara, biex għal-Madonna tilaw niżel biriedna, jela ħamur naħra ball-laħiz bis, jela ħan morru. Ġi jek bil-Kalashnikov, ġifiri, għamilli jek, li no shit. U bellaħni, bil-Kalashnikov, u tlaqna l-im. Għatbak saħda għasek fajti. ħatt il-ħaramijak. U baħrajċ għal-komplement tal xismu ġifiri. Għanti baħrajċ taħtak inta falek istantar ma' wicċi. Għax bellaħni ta' veru. Għansi ma' mġ taħtak. Vera, xdu the-scariest shit ever. U għahna l-lum it-għajna nirrekordja waqt ħamis ix-xirka. Ċaru kaza. ċaru kaza, għaxek naħna dinawni daw, barra minn bil-purċissjoni għaddejja. Ġifiri naqazejda u. Ħafna. Xirka mux tip ta' ekel. Xil.
Ejdlu inti. Tu għalikom. Għara fejġejt. Kilxa. In holy man, John, are you holy? Bċiġi veri. Holy pal Charlie Kirk. Le. Mux maras, Jena, ma konsidrax li holy, imma għandi rispett lej kull tip ta' persona li jennaf jiprattika religjon. Temmer fi spiritualità imma u you believe in the higher power da' l-affarijiet. ċaħġa hemm. ċaħġa hemm. Taf minni holy is good, MD, hemm biċċa ta' klip nix nurik. Għanara. Di taħseb li holy bizzejiet tara mank timrat foxxir sienek. Kemm insibek ma jtinix ma ngħidlekx minix qaddisa innejk u ċajt inħobbu imma nsemmi l-Alla u la jimirdu tant nies ma nisimgħux bik buffu qasqus. Di waħda li ma tantx ħadet kost b'xi naqam iċ-ċajtana. Għalik qed tajdi ġifieri. Mala, di mara holy ħafna, di jekk tidħol fiha l-ammont ta' Madonni li tara fil-profile tagħha huwa inkredibbli. Taħseb li di ħassib post fejn Alla meta jasal il-ħin u l-moment? Jien naf. Ma nafux. Jek tiltaqaw fl-imkien, jaf tingwalaw, għandkom l-istess livell ta' Malti. Ennejku ċajt tħobbu ma. Ennejku ċajt tħobbu. Tħobb ennejku ċajt. Imma tixtiq ilna d-deni. It is what it is. Aħna biex in-nies forsi għala volja nies jafuk sew u inti bdejtu għal-out u tant ħadd pjaċi nisimgħek titkellem, John, li I lost it. Imma aħna għamilna biografija żgħira lik speċjali. Tiftakarata l-biografiji ta' li kienu jagħmlu fuq il-PBS naħseb. Ejja, dak kien jagħmilhom Joe Julian Farrugia. Issa ma' Piazza Pardi. Itnej l-jum se jbossulna l-bajt, għax aħna minna waħda ħjar ħanru. Ħanru. John Bundy. Le, mhux dak lox. Minu John? John huwa preżentatur, DJ u producer. Ma jfissirx li wieħed tajjeb, imma l-Malta kollox jaddi. Għadda da mill-low levels. Rebaħ l-anja tal-poplu bid-diska pajis tal-Mickey Mouse. Imma issa sirna pajis ta' Winnie the Pooh. Għax kulħadd trid jaħxik f'sormu. Fimta? Pooh? Ignorant. Huwa l-persuna li ppreżenta l-aktar edizzjonijiet tal-Eurovision fuq istazzjon nazzjonali. Bekk noboduk, John. Għamel maratona ta' fuq il-50 sija xandar live fej kisser il-rekord tal-akbar ammont ta' kazzati li qatt intqalu fuq ix-xandir. Sakemm beda Ricky Bates. Kien ukoll il-head tal-PBS għax propja jsur ras. Imbagħad ġagbinawh, keċċewh u ħadd ma qabeż għalih. Ma kienx hemm bandi jumping. Jaħasra kull maħa $250,000. Asħaddim tal-imkast. Però John kien għadu u jibqa leġenda tax-xandir Malti. Jekk hemm ġerarkija issibu dejjem fil-għoli. Irbaħtlu poker il-ġesuġa. Tajjeb, I love it. Dawk li għaj pictures. Għamiltum. Realistic. Għana jkelli bżon jgħatek fil-realtà. Fil-realtà. Poker ma Kristu. Għasnaf nilħabu poker. Taf li ma nafx nilħab karti. Xej? Ma għandi xej. ċaġa waħda naf nilħab għax nilħaba man neputja xalli-Mili għandu 5 snin. Għassidur. Għassidur? Jirnaf. Dik, ġeżis toqgħod wadda bladdoċ. Lejna meta kont żgħir innamnu ma kienx ħallini nieħu baż f'ħajti. No television, no gaming, no nothing. Bil-fors kelli nagħmel activities of the mind. Jiġifieri chess, rami u da shit, fin daw kollha nafhom, solitera alla kollha nafhom. Xaba heavy shit. Jena poker bdejt tallimtu żgħar, jafa xarbi, ma biex nkun drajt tal-ħabs. Inti biex tkun lest, tkun ħalli ma li tkun lest u tkun easily hemmhekk. John, aħna qogħdin nagħmlu nitkellmu fuq spiritualità qabel. Jiena taf xi vera id-dejja għana xejn saqsik. Hemm ħafna nies li jgħidulna, meta nitnejku pereżempju ngħidu ċajt, x'għandna ċajtaw fuq kollox, ċajtaw fuq ir-reliġjon u ġieli nsemmuna għal Ġesu kif għamilnaw f'dal-każ. U jgħidulna su tqogħdu titnejku b'daw l-affarijiet. Stenna sakemm timirdu. Mbagħad taraw min ikolkom bżonn. Jiġifieri daw qegħdin jgħidulna li isu qegħdin jemmnu bħala mhux neċessità, bħala just in case u għax għandi bżonn lajnuna.
Ma tarix naqad doppja faċċa dik, jiżid double facing, jew taħseb li normali. Mux, fimni jena, għulħat jaxseba kif iritu. Jena ma tamillix differenza, kinti taħseb li għandek, meta timret għandek titlob biex tfiq, dak affari tijak. Ma taħseb li Jien preferi tabib. Tabib ħajal, għana assumi, għamel miegħek. U kiku għalla ma jgħamilx 1+1 imma ngħid jiena ma jgħid ċara da għallex qatt ma kellimni u issa x'għandu bżonni, jien kieku nieħu għalija. Mux hekk. Jien kieku nieħu għalija. Jew meta jew daw li jgħidu għal ma doffi. Ikun jgħidu ipinġu għal Ma jindunax. ipinġu kollox għazzibel li tuwa il-madonfi. Jiena naħseb li ju Il-fi? li ju rabjat għalina, speċjalment għalina l-Malti. Taħseb hekk his pistola. Xejn kollu nitolbuh, qed nasbuh l-HSBC u l-BOP. Din titolbu, tiriku, ħadd tirit minn għandu da, kemm jiflaħ da, kemm jiflaħ. Għax il-rabjat batilna Robert ġifieri. Ma nafx jekk battu xur Robert ma nafx. Imma vera, għax people think of him like a sort of fix my problem shit. Apparti ċajt kollu, sa temmen jom ma temminx jekk da kienx ibben Alla jole, dika mux problema tijaj kullħat jemmel li jrid. Pero skont dak li taqra fuq u dar raġel, dar raġel għatma meċe ħazin, u għatma meċe Inti taqaf ta' żmienek. Ta' żmien, mux bħal ta'kom. Wara żmienek, il-ħaqtu wkoll ġi wara. Il-ħattu ġi ħafna wara. ħafna wara. Ma ġew kont tafa. U għalli kien kuġinuħ. Terġa? Related dawk. Ija. Related jiġu. Imma le, Ma dar raġel għatma meċe ħazin. ġej, le, 100%. Fimni. Agreed. U kien politiku kbir, ġifiri. 100%. Kien politiku kbir. Jekk taqra l-tib ta' Mintoff li kitbu nistamentof ukoll Mintoff ma mel xejn ħażin. Jekk taqra ta' kadam l-istess, issa anta Dawn taqra rajt ta' jien. Kristu. Dawn Mhux rajt ma jien. jagħmel xejn ħażin fil-Bibja. Da mux jgħatsew ta. Ma tantx. Da, jow maħġ il-pillola l qabel ġejaw. Ma tantx. Araħ xixrob l-ilma ta' parsi għandu l-ilma fi. Minaw. Ilu bla ilma. Minaw sejb għasajrant Robert ta' witilajn, dak li beħ il-ħut, ħajx nofsu zana ħanaħodu l-ek. gabis. Għax l-istonku tijaw akwarju mamlu. Tajjeb li niċċaraw, għal xiex għandu tazza fuq tamma. Ilu xob mill-istess tazza mill-bidu ta' dinja. Kenna komplejn u bżawara komplejn. Għamilna Jew kemm tridu. Ma le, vera, zejt. Once ikora, u derġa fuq l-spiritualità, għaxek jina nemmen li jek inti temmen fil-spiritualità, temmen li jem il-fatati, għax jem il-ruħ. Dejn nemmen li jem il-fatati. Temmen li jem il-fatati? Vera? Daw li jaraw il-Madonna l-Lurt. Le, Madonna mux fatat. Mux fatati, different. mux apparition tiġi. Ma ndaħlu xaħmerijiet. Għadu jgħadu jaraw tikpi u ħarġi la dmuħ u ntekketi la qalba. Dawka kolla ħrejja fuq kide. Kollu bull. Ma temmel fil-skizofrenja. Jekk kienu dan, allora jena fil-garax għandi kantun kollu ħarġ li ma minnu. Issa niskolpieħ namlu statwa tal-Madonna u tibta tikpiti. Namlu lira ta' le. Namlu lira tajba. Le, jena mux għal dawk l-affarijiet. Nemmen li l-spiritu tal-bniedem. Temmen fil-ruħ. Ma jmur imkien, mux veru. Jibqajdu. Għad kellek naqdaw daw il-ghost, I ever had something to convince you? Aħjar ma najċej. Vera? Aħjar ma najċej, għaxin kalla ma la jibdaw jaddun ib-mġnun. Jiġbru. Jina darba. Unitlef il-ġob, il-radio ma jtħallu Le, nixiktar. mux god, daw l-affarijiet mux god, le. Għazzobta ċajt zgur le, 100%. Jina darba kelli. Għattejna minna di aħna u koll. Xiex xaddejt, mux xaddejt. It is what it is, it is the life. Imma jina darba kelli close encounter, ġifiri, u vera kont frikjat, konna morna, kon għanna kif imxejna post. Morna neħxu ġo post, u kien għadu ġdijt, kien post antik, għadden nikru sa' kem nixtru post, sa' kem xajna l-postana, kellna l-lona d-dej. U morna neħxu għawek, u ġifiri, kien vera frikja, ġro jġru affarijiet, vera heavy, fil-in kun jad bil-qeda fil-nisma ħos, warajja, jinsabtu l-bibien u kollox. Ġibna eżorċistu, ekk ġifiri, għax vera bena ninkwetaw, ġie, ma sab xej ħażin. Mbagħad wara ftit irrealizzajt li kienet il-kunjata għax daħlet magħna. Vax kjamanda ġifieri. Xxiet li kollox. Le, jien nemmen fihom dal-affarijiet. Temmen fil-fejtates. Fil-fejtates nemmen. Ostja jina. Iktar mill-li fejtates naħseb li ikunu spiriti li jistaw jieħdu forma ta' xi ħaġa, pereżempju. Ara ħana jlek waħda żgħira. Jiena kelli barbu ġibba. Kien blues bar fejn il-bands u l-mużika blues.
U darba jgħat emmek, insomma, fl-offsinar kont nistenna l ta' xorb ġej. U nara l-darraġel li kien ħabib tal-familja tagħna. Ħabib ħafna ta' missieri, kien jaħdem ma' missieri, insomma. U għaftin kelmu, da beda jkellimni, batatlu kif huma tfal. Għalli orrajt, ta' kellu 3 subin, palma kellu missieri. Għalli il-kbiret jinkwetana, il-kbir tiegħu kien jaħdem manager il-bank. Għalli il-kbiret jinkwetana, għalli tilef il-ġob, tilef il-familja, l-alkohol u x-xorb, għall-alkohol u l-lob, il-gambling, il-rovinaw. Għalli ommu vera nkwetata, insomma, da għalli issa spiċċa mitluq wahdu, u jgħina ġidatlu dispeċini, u ħafna għadlu. U għaddew ftit ġimgħat, kont il-belt, kif iżattina sal-fej il-kazin tal-Afallett, miexi fuq il-bankina, niltaqa' ma' da tifel li tkellimna fuq. Alright. All right, kif inti? Ħanajt isem, Mario, all right, kif inti? Ġan, kamilli ma narak veru. Il-missierek rajt għatlu, għadda bħajħares lejja ek, għatlu, xamelt bidejk, tlift il-familja, tlift il-ġob, għatmur Alcoholic Anonymous. Anonymous għalli, fej l-ostja rajtu l-missieri, għatlu rajtu buġibba. Tluk for, kem 3 ġimgħat 4 ġimgħat ilu, għalli ġan missieri ilu ma jtsiċur ta' L-aħbax heaviness, heavy shit, le, jimma nerġax noħroġ mid-dar, nibqa' ġewwa nilla PlayStation, għala bibżobbi, Kollhom dealers tajbin daw tal-blues bar. Tara x'nisaw qed jibilgħu f'sormu bil-istorja tiegħi. Għalhekk ma rridx ngħidlek jien. Issa bħal da hemm barra taf kemm hemm tiġiġ bħalu da gallinari mimlijin tiġiġ. U kollha minn fejn ġejjin, kollha ġejjin mill-Alġerija jew mill-Libja. Kollha minnhom. U mill-Marokk u mit-Turkija. Dawk l-nawi, da galla tiġiġ minn hemm. Issa, kiku kella tidirlek il-Madonna bħal tal-Urt. Issa, siris li naw, immaġina vera. Ma tibżax, jiena kiku nitwerwer, Temmu sa' nejda, ara Mary, jahan nabat nifrik jaw nitlaqlem kiku. Mux ħat tiġri li l-izgu. Inti kiku, La. imma jiena nibżaw. Immaġina Anġelik. Għax sit. Dakam jarale? Uj. Ara ma tħallatnix ma dik kwalità ta' nies. Anġelik tal-qas mara, int raġel. Dar id-daqqa ġoħal. Għandkom sikkina? Għandkom Le, u sikkina? mandorrin biskieker. Il-basket tiegħi ġiba. Tibża minn xi ħaġa. Ija, Minn xiex? minn remettar. Ek għalulna, infatti, għalek li tinsaqsik, imma tibza xie ġifiri Nibza tibza. l-remetti men. Tibza t-remetti jinti. Bu, U ma jek naqbat jena għamil projectile vomiting fuq ek issa ma t-dija. nħabbix rasi. Mux dak it-tip. Jiena. Inti, do you Jien. yourself to do Jien. time. Ara, jiena nkun fuq bastiment, jew fuq dajsa. Bahar forsa anki 6 u 7 u ma jaffettwanix daqsek. Jekk nisma' xi ħadd jagħmel daqsek. Immut. It's your U God. jien ma nafx nirremetti. Jiena għati meta nirremetti naqgħu mut. Mal-art, jiġbruni. Finish, daqshekk, Jiġbruni. ostja. Darba mill-klej sħiħ mal-art fil-kamra tal-banju. Għax il-mara tiegħi ma tax torqod, kif marra sama l-imħadda. Xej, Ġiġi. flix kun sleeping pills kun ħadet. No problem. Xej torqod, kif tintet riqda. U jiena qont kelli ħasħażin fuq ir-remettejt, kif ir-remettejt bħajt mal-art. Ħasħażin bħajt hemm qas f'sakkan Fil-ħodu f'xi 6:30 għamet dir ħabetni mal-art. Tletti xin tagħmelhem. Għattela xi remettejt. Għatli meta? Tela f'xi sijata fil-ħodu. Għatli. Is-6:30. Tejda qoddim in-nies din l-istorja fituk blue badge. Bajtem. Kolli fejn ma nqomx men, nispiċċa. Xej, zero. Tmur li saħħa. Għalek ma tixrobx? Le, ma nafx għaliex ma nixrobx. Għax inti tiddeqek l-alkohol kol għallunna. Mux idejjaqni għat ma doqtu l-alkohol fajti ġiviri. Estja vera, never? Għat ma provajt? Għat. Wow, bellaħtni ġon. Għat ma doqtu l-alkohol. Kallek bar. Ija, kalli bar. Estja, għat ma da. U konna namel il-cocktails. U namel il-cocktails. U kif taf jekk kienu tajbin il-cocktails? Għax timxi fuq il-reċetta u tuba. Jien għatmalt għajt ma xef li ma jdux li kellu l-ewwel ħaġa li jgħidulek waqt li s-sajat tiddu. Istenna, dal-ostja muntun tal-muntani. Da muntun tal-muntani. Għattrajtu xi barmen jgħamil għalla koktejlu jduqu l-om il-nis. Kemm l-ostra, inti ignorant. Xeddu l-ostra. U għalik. U t-fejda fit-tor daħħom il-cocktail. Il-minetti, dax
Komplu, please. Eħles minnu l-dal-ostja minna, man. Ma tixrob. Bajtu bejken għannek. Xejbin, enajlek ħaġa, għax inti t-tuża moħħok, jena kelli t-tiju tijaj kellu bar, kont naħdem f'dal-bar. Ma konġi ma nixrobx laqqas, ma tanċ nixrob u għek. U taf kif jiġu mal-bar, jiġi jamlu drink, għamel għet għalik, jena li għal xor ma nixrobx, li għamil u t-tiju darba semana għall-inti baħna nxid. Hold drink. Blejt fliexkun, għall-leqbat fliexkun vodka mliħ blejt ma. Għamlu rasu, kif jallak drink, għarrajt xuppum la minnu, u ressa l-lira. Konna bil-liri Maltin, konna meċi 20 lira għalla fil-ġimma jena. Business plan, fucking tużana moħħok, men. Kemm idea. Jena meta kont għaddin doq fil-diskoteki, tant kienu jġibu li drinks. Kont iżżom fl-iskun taħt il-DJ booth, bil-lem booth, u kull drink li jġibu li nisfa fil-iskun. Sa' kem jispiċċa set, si satej u nof set, il-fliskun ikun mimli, immaġina tkun tixrob. Le, ħażin. Jispiċċa alkoholiku. Kiku għindu mbad bil-remettar, tiġi ħazzina, toħroġ bil-jumping jacks. Jina relazzjoni mal-Loki, sormi u bissan. Ir-rieħa tar-remettar. Għatma xaħat jaqlalek ma' DJ boot. Possibli. Kelli. Ikollu, jafu. Ħafna. Taf li iktar rajt nisa fil-sakra mill-irġil. Vera? Fil-diskotek iktar nara nisa fil-sakra. Ma danċi tfawlom la-fajt fit-tazza l-irġil. Ma nafx jam. Donnu dorriju. Taf. Ifemni. Taf min ikun ħafna fis-sakra naħseb jien il-qassisin. Jaħu dik jiġi 3-4 tazzin bit kull jum. Aqtra jihdu da. Aqtra. Fil-ħodu aqtra naqra. Ikollhom kull buqqarek. Il-kalċi daqsek. Ta' ġibix. Jisom Stanley ikollhom. Le, heavy ju ikunu. Ħazzinaġa. Esaġeraw. Jena ħazzin, jena darba doqtu għaw, meta z-zawieġ, ħazzinaġa. L-imbit taħħom, Jena ħazzin kien. Komparabli ma lakrima vitis. Najla, kważi lakrima vitis, kważi xardoneri, ġviri. Missom jagħmlu naqa pineapple juice flok, għallin għas ikollhom tomma tajba labbatini fl-aħħar. Taf min jixrob ukoll ħafna l-artisti. L-artisti, they're very known for drinking and partying. U aħna issa l-ewwel logħba. Għax aħna ħsibna f'naqa gruppi u artisti mużikali. Ġodda, u inti tittejdilna jekk taħseb li daw l-artisti jirnexxu jew le. Ġifieri inti nimmaġinak xi tip ta' manager whatever jekk inti lest tkun il-manager ta' daw l-artisti. Mela, ħanibdew l-ewwel waħda. Ejja. Ħanaqbdu. Girl group Ingliż. Gay group. Girl group. Girl group Ingliż sewwa, imma bl-Ingliżi moderni. Li jem palissa l-Ingilterra, għan semmuħ All Spice Girls. Dak palissa memlijin indjani, le, ma sibx li Spice Girls għada adattata. L-indjani mux li Spice hobbu. Għalek, allura All Spice Girls. Mixed Spice. Mixed Spice, anything. Kiku inti tbidlilhom li sema l-Mixed Spice Girls. Mixed Spice Girls. Id-raħsib li taħdem jew le? Taħdem. Għal għamlu rock band, imma għamlu purament Maltija. Rock band Maltija. The Falling Stones. The Falling Stones. Fiċ-ċirkostanza naħseb illi nsibu sponsor kbir. Sponsor kbir. Joseph Portelli. Jiġi. Għax hemmhekk hemm biċċar tara jakkwistadi. Eżatt. U jisponsorja lil band u jien intaħlart. Lesta. U morru. U mela. U jistgħu u l-Scorpions u l-Europe jistgħu ma jiġux. Għaddija finish, bye. Jkunu l-band tiegħi. The Falling Stones, tajba. You will go along with this. Yes. Wicked. Diffaċli, band li il-ħin kollu jidaw. Naqa disco. Abba Madonna. X'taħseb? Idejhom interconnecting, vero? Vera, aħba idejhom kif ġew. Kolla l-istess tatu. Waħda bil-leħja. Aw. Don't judge. Dik Conchita. Inclusion. Inclusivity. Għetlek li ħazin li da bil-leħja jien. Għaxej. X'taħseb? Abba Madonna ntulu. Karl Manius Palm. Ma nafx fuq da. Però blikta bil-leħja mhux tab xej tqila u Virginia. Efimni ta' xifer tal-ilem minneħħija kieku. Lim waħda. Il-dak ta' xifer, il-Bjorn. Il-Bjorn. Dak Bjorn. X'Bjorn? Dak Bjorn tal-abba. Bjorn mux fuq wheelchair jgħad bella. Xandu xjaqsa mux dak. Alright. Muntuni uħor tal-muntani. Bjorn, Benny, Anjeta u Frida. Aħba kem ta' fomma stjaġa. Labba ma nafhomx jew. Għas ideja.
Abba Madonna, dajja, proset. Ila 50 sena ta' radio presenter. Għandek raġun, għala ħares ma tafhomx. Animal. Very true. X'taħseb, intu jelhom jew le? Għaddijom iju. Għaddihom ukoll, proset. Għaddihom. Mela, band kollha gays. Oasis. Killej din l-istra. Oasis, tajba, Tajba. Top, Tajba, top. Will be a good band, ħadam il-leba. Yes. Gaiden tajba. Ilu daqxej da retar, tax għataw xaru Aiden. Għataw xaru? Mela, għandu xaru isar minn ekku. Iwa, vera, għataw naqa. Għaddu ġej mill-Australia. Vera. Ġiri dana ħana dolom u kol. Nadduh. Oh, so you're very Inclusive. Jilet, taħħa. Jena nemmen fija l-inklusjoni. Proset, Aħna mx band darbija. Mela, li jmiss namlu girl band sowa, imma daw iħin kollu jerdawħ, literally. Oh, xaru kaza. The BJs. Efemni. Dik tisfel, girl. Dik xini, dik tisfel Frankenstein, għalleġ kem ġibta ħazina, spu. Da xoll l-spooner. Ejja, daw jgħamilom l-spooner. Għandu gosti vera. L-spooner nafu li bil-problemi. Imnalla armat il-bot minn dejna. Da bat tal-Bee Gees, sewa libtom nisajn. Ismani, mux għax propja sabiħ, da, kħiġifir aktar oriġinali. Najdu li mux sabiħ. Ikonna nammettu veru li daw izbaħ mill-oriġinali. Eżatt, bil-Bee Jek Gees. ma għamel xej, spooner għamel ċaġa zow. Dajjeb, imdawn tu l-om u koll ġifiri, għet najt issu, jow le. Leta. BG's le, ma tanċu stja, okej, all right, ma Zabta stajna live. Zejda, Zejda, ben. Ħanaqbdu popstar u namluħ pedoflu. Michael Jackson of Kids. Michael Jackson of Kids. Armili minnem. Armili. Armili lem. Ma nassoċja xi rated zero ħażin. U rrit namel u kol anki starrija. Għamela. Sinjuri, sidin tal-kumpanija la Cremavitis. Jien niddessa soċja ruħi mill-kummenti ta' daw fuq l-imbit. Tajba, agreed. Barra. Da maċċettajtu xħabba li pedoflu jew ħabba li jiswed? Le, għatni. Pero jien m'għandix kontra s-suwed biex kun taf. Da biss, għax pedoflu. Laqqas, pedoflu i. Kollox kontra, agreed miegħek, naqbel miegħek. U da l-affarijiet le. Tajt l-tfal jien. 100% memx ċajtu, daw l-affarijiet ċiġifiri. Anyways, li miss, dale, jitlaq le Mikey. Mela, ħanamlu duet, sowa, ta' kantanti Italjani. U dan il-punt huwa biex nipromuovu kampanja kontra d-diabete. U ħansemmuh Zero Zucchero. Tajjeb, men. Ideja tajba mawx di, Eccezjonali di. Zero Zucchero. Tajba ħafna. Renato, zero Zucchero. Min ħareġ bija di intelligenti. Kampanja kontra Żgur mhux da. U xovja, 26 għandi ġuan. Naf. Daw ta' żmien jek. Naf, għadek għas bdejt 26. Thank you, John. Thank you. Thank you. U dana jekk memx ċajt fuq, jow, sakemm xħat mux qed imut, jow hemm xi ċib ta' marda heavy, dana ma jikteb ċajt. Dana hekk biss jikteb heavy shit. Imma tajba, so dam tulhom Zero Zucchero. Iwa, toġobni di. Tajba, agreed. Eccezjonali di, bomba. Rock band Malti oħra. Shoot Eagles. Shoot Eagles. Il-stock. Bħala ċajta toġobni ħafna. Għaxina jina kontra li toqtolla safar, specialment lajkla. Imma tajba, Di xolok spooner u kol, ja xolok. Shoot Eagles. The image. The image iskolla fideħ. Nsejt minn kitibba d-ċajta. Nsejt minn kitibba. Shoot Eagles. Nintwilom. Tajba, uġbitni. Li mis ħanamlu band mamul minn irġiel li sawtu l-mara. Le. Mux tajb ukoll. Armili le, għasna marrit. The Beaters. Le. Le. Ifimni. Illi ma għawdu għadajba. Dar-ritrat mux daqsek kattiv. Oh, xkif jiġi, jom bider, mux jett isawtu l-ħat. Eżatt. Ifimni, illum għaw minn għaddu tat-tip ta' fetish. Jibba se kollar, jgħamil iċ-ċinga, jorbota ma' sodda, jew torbtu ma' sodda, mba titilqu hemm. Titilqu titlaq tal-barra tal-lehem marbut. Tal-lehem marbut. Ma tiċċara li wife beaters. Ġraw daw l-affarijiet. Għasti tifranka ġurnata xogħol, tiġi. Mela, ħallik bil-manetti marbut ma' tustiera. Balli, ma kif panik. Ġara għalek. Ma tiċċara li wife beaters, kena tamlom Sirjani. ċedi, le.
Laqqas, The Le, White le, le, Beaters. ma nsawtux nis. The Beaters, tajba. Le, ma nsawtux nis. L-aħħar waħda. Pop singer Kolombjana bid-dyslexia. Rakisha. Għanajdlek ma importax tabel li kolla dyslexia. Lie don't hips. Anke, Intwera. anke tajt li jismi bil-maqlub, mux xorta. Xej. Nojġ. Nah, xej. Nojġ. Xorta najdelaw. Hello, Noij. Nojġ. Bħala stja. Tiċi nojġ. Għara niġej. Tajba, l-estax, fintu ila u koll. Morna tajjeb, għanna future. Għafi kolla għaddew. Għanna. Xitlieta maddew, xo. Eżatt, tajjeb, agreed. Inti fissat fil-mużika, għalek għamil this section. Sawa, tajba. It needs to be, obviously. Id-diski li ktibt inti, toqgħod tismaħħom. Bqajt tismaħħom. Kun fil-korta u d-doqqa pa jistal Mickey Mouse. Le. Le, nothing, you never hear your shit. Għatman doqqom id-diski tijaj. Tismaħħom darba ovvjament l-studio, tara li content blijem, whatever, għax you have to give the doqqomx okay. tijaj, ma doqqomx. Xej, you don't. Inta Mala. Jiena le raqqas ma namiliex, nħoss niskomdu nisma li l-nifsi, I see it pointless, ġifiri, nismaħħa Jena anke program il-rekordjat ma narax. Ma tarax. Le. Jena unfortunatament daw kolli narax. Jena live. Bis. You do look, inti xittijak dejjem live, vera. Live. Ġviri inti you never see any of your stuff, you don't vet your own stuff. Anki jekk għal xi raġuni kolli nirrekordja, ma narax il-recording. Ma bat kif titgħallem mill-izbalji tipo? Kif? Għax l-izballi nkun naf li għamiltu, ox. Ġon, kemm toġobni ġon. Daj saqsi Nistoqsijiet. Tawatni l-lum. Kemm toġobni ġon. Għat titgħallem minna, għedda dak 200 sena. Fuqi. Isma, jena qabel għetlek, jena missieri għatmorini dak l-affection li dejjem xtaqt. Jena l-est jek trid niġi u nan ek u tibda trabbini inti. Għax toġobni wis. Ejja, mi għandi fejn zommu kiddar. Tajjeb għandek post kbir mela. Le, mux kbir. Ma għandix kamra, għandi kamra speħ. Tajba, noqodu, bximot noqodu, għastja brozet. Do you find yourself entertaining? It's a bit of a fucked up question. Ejba. Titħabik il-nifsek. Ejwa, n-entertajna l-nifsi. Toqgħod hemm ġifieri karozza. N-entertajna l-nifsi. Nitnejjek bija nifsi, il-ħomp il-kumpanija tiegħi stess, jiena mmur nikol f'restorant waħdi u nieħu basta l-ostja. Eżatt, just there, you vibing waħdek, tgħid lo xadi. Jien naħseb importanti di. Nidħol f'kafetterja nieħu kafe. Jien nagħmel ukoll. Noxa waħdi, Tuħu baż. Għax inkun qed nitkellem jien nifsi u nikkoreġi lil nifsi. Ma toqgħod taħseb u tparla waħdek hekk ġifieri. Parla waħdi anke d-dar. Taħseb hekk miġnun il-mara. Ma nafx, il-mara ilha taf li miġnun. Ma nafx fejn taħseb. Konferm. Meta tara rajt dak ta' Mr. Duck. Min? Meta rajt il-mejjed ikkonfermata l-mara jew. Il-min? Il-missier siebek. Jett titlaqlu l-memorja kwartilu għedni għadi. Le tax ta' mill-lek ġun. Inti isma' nitkellem bil-mod. Għax ma qastaf titkellem Għax ma bil-mod. tlaħħax. Għax qed taġġel men. Moħħok jislowja bizminu. U għalkemm titkellem bil-Malti m'għandek dik it-tonalità, dik id-dizzjoni hemm qiegħda tat-tamal tas-siġar tal-palm. Dak leffe għandu. Spanjol infatti nħossu l-aċċenti. Hija għal Spanjol, eżatt. Għax biffi, le. Ma ta' dorsa tagħmla kombo. Ejdilu. Għax ma jafx. Le, kull darba għalla għaw passi. Program Għalaw serji Vera, serji, vera. Għalla ġonataw għalla Vera, darba. Ma nafx iż-zoppettajdu ma. Għax ummi mejda sewa, ummi lux batta. Oh, he's really game with it. Ummi lux batta fuq għaf-program. U nħares lej il-gest wara xi 30 sekonda għaddej bija u jgħid nidħol ndura. Sorry, brother. Issa żomm Illa ma għamil dajba u la. Dajba maħfur. X'ti preferi, radio jew TV? Radio. Għala. Għax iktar ħoss li liberu fil-radio. Iktar liberu fil-radio. Il-television jirrestrinġik. Imma għax tmur toqgħod tagħmel ix-xogħol għalla bil-piġama, iktar liberu. Anki jarwin nagħmlu programmin. Anki jarwin tagħmlu. Għaxin għandek studio id-dar. Mhux waħda nkun jien. Għassiet għat ix-xogħol mir-riħa tiegħek stess. Le, raħat fuq kolli tajjeb. Raħat fuq kolli, ma nex ġungla. Tifhem. Istema, tibda tagħmel sound effects, kun tibda titnek bin-nies hekk tgħidilhom pereżempju, żomm waħda l-aħwa għax wasalli l-ikel. U għandi bżon nifresh il-laħam fuq il-mejda. U taqpa, t-soqt għatabrak sejjes tal-bajt. Dak Howard Stern kien jgħidilhom dak.
Kun tajba. DJing top, actually playing, just literally DJing. Għamilt karriera. Għamilt karriera. But You what? enjoy it? Yes. Or you prefer the conversative side of It-tnejn. it-tnejn? Skont dejjem bizmin u blera tiegħu. Agreed. DJing bat waqaft meta t-tifla kellha xi 3 snin waqaft. Illa li x'kien hemm incident fejn ġejt biex noħroġ fil-għaxija biex imur indoq. U t-tifla marret li qudiem il-bib ta' barra minn ġewwa. Għalt li papa ħaterġa' toħroġ. Diltni issa ġo. Daqshekk. Kienet l-aħħar darba li ħriġt u mort indoq fil-għaxija. Jiena tifla tiġi fuq tgħid li daddy, you're going to work on Buy to Bacon again. Daqadna badna kollox xaqqal. Ma vera, she feels it. Għaxen I do lots of late nights and I do feel it. Tejdi, you're working again. Come play with me, you're gonna work again. Ġit it-tama, kollu bżon mur noqdi dej bil-Madonna. Żewġ affarijiet waqaft minħabba fiha, diving u Kon diving ek, full on ukoll. Di diving għalax kien tinkwieta, ma jox it takes part of your time as well. Ħafna ħin. Jiena kont nagħmel diversi żbalji, ġili mort nodos waħdi, ġifieri, mhux tajjeb tkun tożos waħdek. Le, so idea. U meta todos waħdek faċli jkollok incident. Agreed. Allora jiena dan xirridu, jiena għandi tifla li tinrabbija, Eżatt. rid nara tikber mela. Imma bil-moturi bqajt. Ejwa, bil-moturi tiġi miegħi xettas. Jitwab il-moturi wkoll. Mela, ta' sallum pa' mor dawra. All right, ma that's okay. U diving, għat ma tħajret it-tifla. X'inhi? Diving, għat ma tħajret it-tifla. Ġili tiddajf, jana naħseb id-dar. Ġifieri kif? Diving id-dar kif? Jien naf rasa ġol barmil tal-art. Hekk. Biex tiddajf jagħmel. Mal-ostriches. Mela, biex taħsel l-art u hekk. Ma dakka mhux diving, dakka nature. Aha. Nisa man. Right that DJ vera tajjeb. Ara għandu teknik vera speċjali. Il-ewwel parti l-importanti. Kiko jimm il-kamra l-oħra jela xilindu. Ara di. Oh, miski. Taħseb kieku kellek tagħmilha di teknik tuża. Le, dak animalizmu, mela. Ma tużaħiex da teknik. Ma that is literally called putting your head in the game. Yes. Importanti dik ġifieri. X'diska kont iddoq ħafna imma li tobot. Apparti l-innu ta' nazzjonalisti sewwa. Taf li ma tax daqqejtu n-nuna ta' nazjonalisti. Vera, Final countdown. Take you in again. Tajna mlu competition. Din hija commercial pop song. Ejwa. Tqażżislek il-ġarretta. Okay. Sweet Caroline. Le. Blue. Laqqas. Mhux għam blue. Talim deċen ju għax. Id-deċenju meta konġa twilit inti. Sweet Home Barbie Girl, dejqitek vera, hekk. U talbu ilek ħafna ġifieri. U d-diska ta' Celine Dion, ta' Titanic. Ta' Titanic. Too much, my heart will go on. Daw, you hate them, but you have to play them. Mux about the head of storm, ma lex ħati ġi għadu saqsik. Lejna ma doqx requests. Ġifieri ma doqx. Jek xaħti ċempelli għalġi diska ma doqqilux. Vera, hekk tag life. No. You're not a nice guy. Jiena l-playlist namela jien mux għamlu il-nis. Inti d-deċidi. You're the boss. Jiena l-presenter mux huma. Huma jisimaw. Eżatt, jekk ma joġbokx, għalit laqlemu, u finish tu, u daqsek, u naqbel miegħek, u l-istess intom, guys. U isma l-Maran dal-Birthday doqqila diska. U s-sabiħa di, doqqila diska, taf li taf xilma doqqila, li man doqqila, Green Green Grass of Home. Green Grass of Home. Inti right, man. Trid dedika diska l-mara tiegħek, għax vera toġoba. Issa ndoqilek. Jina Tom Joe, għax antika ta' Tom Joe. Ma konx twilit. Darba kont. Għasal Barbie Girl ma kont twilit. Għax ma konx twilit. Jew forsi blazat. Meta twilit? 2000. Le, inti dak il-ħin kienu ħireċ imnieħrek minn xommok. Ija tandu raġun, 1997 ħarġet. Li ma 97. Ta' Barbie Girl. Barbie Jek kienu għadhom ma twili. Titanic u kol. Qabel. Titanic min joff. L-istess. L-istess Mine naħseb Titanic. 98. Nistja xorta li ġifiri. Kulli dak iż. Ma zonda xej. Emminu kulturati. Ma għodux li labu bil-bżallu għaw. Jafa, u. Inti taf minn huma l-Beatles? Nafnu mal-Beatles. Għalla l-Beatles mux fis-settin kienu. Ej, ma konx konx twilit. semmejt issa. Gassu! Tom
Tom, Dick and Harry. Tom Jones. Tom Jones. Tom John, ma tafx, unusual to Ħadd be ma jafu fair. John, isma' wekka u drummer li ma jafx minnu Roger Taylor, ġifieri. Bis-serjetà. Jena ma għanx Imma drummer. Jien dispeċini vera. I don't know any of the old ones. John Bonham bis enough. Għaxu bis kien bellaħni. Il-bqija ma tantx kienu. Ġifri in-pace ta' Deep Purple ma kienx belħek. Għat ma smajtom Deep Purple, le. Daka biljon għala xandu jnit wahda Ciao, nisa. man. Ciao. Għat bizbal ħallejt il-mikrofon miexawl. Ejva. Ġara. Oh, man. Ġara. Kelli konversazzjoni ma xaħat fuq il-telefon, il-mikrofon kemm miftuħ. Il-konversazzjoni kienet la vidavi. Aha. La vida fi xie għabit intimate? Le, mux hekk, le. Fis-sens ta' simpatija. Ok, all right. U meta tinduna mbagħad wara li tkun u tajt il-pariri x'għandek tagħmel u x'm'għandekx tagħmel. Tu tajtu on air il-pari, fej support ma tajtu on air. Ejja, jiena kont on air bil-telefon, bil-mikrofon qudiemi, bil-telefon fidi. U qed nispjegala l dil persuna x'għandha tagħmel. Mela, qalbi isma'. Le mhux qalbi, ma kienx qalbi. All right, mela, sinjura, ħanajdlek. Inżel fuq żewġ irkoppa. Le, Le? ma kienx dik it-tip ta' konversazzjoni. Is-suppożitorji Ok. kif iddaħħalhom. Mux kemm għagħda kitib, le? Sensibli kienet, mhux hekk, ġifieri. Sensibli what do you mean by sensibli? Ġifieri talbitni parir ta' kif għandha tagħmel biex issolvit il-problema li kellha Ok. u jiena tajta l-parir tiegħi. Ok. Parir bħal dak privat, ma tajdux on air lin nies. Agreed. Sinjura, tittaqbdu sew u tiħkem tiflaħ. Le, xkif ma kien mux dak it-tip ta' pariri. Tivvintax, man. Tivvintax. Innalla ma konċ flera Tista' tgħid il-parir, men tista' tgħidilna l-parir. U lex ngħidlek ma tarax noqgħod ngħidlek. Ankunu nafu, Inti għatli saqsejtni jekk għax kelli l-mikrofonu miftuħ. Għatlek. All right. Daqsek. Għaddajt on air bizbal. Le qatt. Għat ma nixxierek. Qatt. Ostja, l-lum niprofaw. Għad kellek xaħat li dalek on air? Ejja. Kiex xablu u lek. Tas kemm kienu jaqlaw li meta konna nagħmel it-telefonati. Kienu ċemplu lek live, ekku di jitaw. Mela, jien konna pjaċir. Iċempilek xaħli li ġorġi li bomma. Għek ġifiri, xintu għja, da di ostja. Anki jom, kienet u pjaċir. Xie ġifiri? Għax kien jgħaddi li foxxommu, kien kollu. Mela, li ma kienx jiti għal-papa kien tu għanis. Kienet toħoda. Mela. Imki għat l-iktar telefonata li tiftakar barra ta' Dorin. Għax dik għadik ta' t-tikdib kelli oħra minn waħda minn naxxar telefonata, mux waħda kelli telefonati, kelli waħda mill-imġar ċemplit li kien żmien il-miliet, kelli ħafna regali, rittintijom, ritt neħles minnhom daw regali u bdejt nagħmilhom mistoqsijiet vera banali, ġifieri. The easy shit. Ġifieri ta' anke tfal, it-tfal jitqubija kien nagħmilhom din mistoqsija. U di ċemplet mill-imġar u għattila għandi food processor għalik għattila tini risposta, għattila xkienu 3 regali l-slat emmaġi taw l-ġesu. Tkun tafax ta' zmienek. Mela. U tinsiex li dika ġeja minn razza tal-familja tijak. Bil-ġemel ġew dawk. All right? U kellhom is-siġar tat-tamal magħhom ukoll. Ejdilhom. Għalna qas kellhom flus dawk. Mela. Spalek, brok dejjem hawn ġejt li bes illum hawn kollox abjad. Id-dubbom. Le, fuq biss abjad. Fuq biss abjad. Fuq biss abjad. Anyway, u di għattela x'inhu ma 3 regali li taw il-bambin Ġesu. Għalt li deb inċens u waqfet għattilejja joqsok ieħor. Ej niftit għalt li fil-punta tal-sina qiegħda ma nistax tiftakara, għattil qod attent tas-senajlek. Xi ħaġa tixbaħ il-birra. Għad li xendi. Xemx, inċens u xendi? Jien ma nafx. Deb, inċens u mirra. Mirra? Mirra xinija? Il-passjoni. Bl-Inglis forsi joħra. Issa vera ħanet, la' Mir. Mir jisu il-drink. Fimtek. Aw, jiena ilna najdu li jiena fil-Malti. Missirek tabib, man. Missir tabib bravo ħafna, għaw nannu ktar bravo ħafna. Naf li missirek bravo ħafna jien. Imma jiena bil-Malti għandi naqa vokabularju nieqes. Jaw kienu jisakruk fil-kabord li l id-dar. Ma sakrunix Fuq rasu kienu. Ma sakrunix bizzejiet fil-kabord nasib il-problema. Għax kiku, anzi vera, nasib kienu jisakruni fil-kabord.
l-ammont ta' ħin li konna ħli nilab bġismi flok noqgħod naqra l-istudja kien ikun wis. Jiena ma naqrax biżejjed bil-Malti, tortijaj, it's all on me. Vera ma naqrax biżejjed. Ma taqrax bil-Malti? Bil-Malti ma naqrax. Taf kemm hu sabiħ il-Malti? Jiena qassi ħanejt xi ħaġa li ħanqabdu balla ħejt sal-punt li naħseb li nafu naħxu l-programm f'sormu. Nobodu kaħna mill-ewwel għajden. Sabiħ il-Malti, it's nice. Sowa, jiena vera ma narax il-punt li nifirħu bil-lingwa tagħna. Minn tinjurant. Ma narax il-punt. Għax jiena nemmen li kulħadd l-istess, kulħadd ugwali, u l-istess ma narax il-punt li tifraħ bil-Franċiż, ma narax il-punt li tifraħ b'dak. I don't find languages something you should be happy about, għax they were there since fucking forever. It makes no difference. Jien hekk noħodha. Ma taħsib li lingwa hija arti. L-arti, jiena ma sibx li arti. Għax anke meta bniedem li m'għandux ma jitkellimx dik il-lingwa, l-lingwa tiegħu ma jkunx l-Ingliż pereżempju, u jkun jien naf Ġappuniż u jipprova jitkellem bl-Ingliż. Ibiddel u jtija l-Ingliż tiegħu jteħ xejna differenti, jien dik nara arti. Il-Ġappuniżi pereżempju biex jitkellmu bl-Ingliż ipa xogda u ċiniżi. Would you like to have a life? I like to fly butterfly. Yeah. Very nice, very nice. Palmex bil-Malti. Meta tmur anċi chiropractor ċiniż, per esempio. You want a massage? Okay, want a hard, you want a hard. Tridu if you want it hard. You want a hard. You want a hard, you come up on a massage. Sabiħ arti di, bat għandek Italjani, ju. Le, what you do about it, le, vera, I agree you form different forms. Issa tisma l-Ingliżi jitkellmu bil-Malti. Problemi tagħhom. Mhux se nsemmi program televiżix għax da hopeless case. Ma jifmux. Kienu Italjani kienu jidawru Laurel and Hardy bl-Ingliż. Kienu jitkellmu bl-Ingliż. Taljan b'diction Ingliża. Dik fejl kbira. Kienet, jekk issebuħ biċċa Laurel and Hardy bit-Taljan, jitkellmu bit-Taljan imma b'diction Ingliża. Cosa stati facendo? Facendo! Oh, fimtek, they used to use the English accent ġifiri bit-Taljan. Bit-Taljan. Il-leba tat-taffiċ. Tajja, pokin. Tat-taffiċ. Takka fakarni kienem Celentano darba kiteb diska. Għadjan Celentano ma tafxinu laqqasu. Inta z-zobġejt il-lum, bro. Ejwa. Vera z-zobġejt. Għadnu pjaġi. Kriżi nampel and Cusel. All right. Digi. Ej, għaw s-saw daw fucking tal. Ma fija xej. Memx kelma wahda li tifima. Mux bil-liba, memx kelma. Memx kelma. Vera, it literally, he did it to prove a point. It sounds English. Għamlet suċess. Għamlet suċess kbira. U tanta effiċenti, għax għajdunna mux effiċenti mill-ewel. Pum. All right. Di memx kelma wahda non reali. Da kollu bullshit, kollu gibberish. All right, xemminnom jek smajt sew. All right. Memx klir. Nismawa kolla ġivir. Le, issa ħatibda. He's saying bullshit. Kollu ġiberish. Kollu gibberish. Balla bitches jisfnu miegħu. U kollu gibberish. U faqat l-għalla għedid diska ġibiri. Li kienet jiġri fl-Italja dak iż-żmien, kienet qed tieħu over il-mużika Ingliża. Eżatt. U l-mużika Taljana kienet qed titwarrab anke mir-radio stations. Allora hu rid jagħmel punt li jisma' ħanagħmel diska jien. Ma fiex kelma waħda li tifhimha. Agreed. L-argument kien li l-lingwa arti u dal-eżempju ħadġibu. Anzi, dan huwa l-aħjar eżempju. Dal-Campbell soup tal-lingwa. Dan l-isbaħ eżempju. Gret, tal-arti fil-lingwa. Għalda sekk ħan kolli neħi l-kappell metaforiku kbir l-għandi fuq rasi. U najdlek orajt, għabek taħseb irbaħt laqa punt u nexxilek iġilbjuna aktar towards the culture inside. Aħna f'kull belt u f'kull raħal għanna sejjes fil-lingwa tagħna differenti. 100%. Ġifieri jekk inti tisma' nies tal-Musta jitkellmu. Eżatt. Ma jitkellmux kif nitkellmu aħna tan-naħa t'isfel ta' Malta. 100%, tmur għadda xadik il-naġa kemm gustuża. Mur iż-żurriq pereżempju, iż-żurriq, jien għandi l-mara taħija miż-żurriq. U meta tiltaqa' maħuta u jien nkun preżenti, jkunu qed jitkellmu bejniethom, jien naħsibhom ġejjin mill-arti ta' da.
Ok, Mizzurri. Fatti infamiltu Mizzurri. Mux Terġa' hekk. eżempju, għantek Għalhekk eżempju. imbagħad Darba kienet titkellem. titkellem moħta u għaltila I would fall. U jena I would fall. I would fall. I would fall xi tkun. Di waqgħet ġifieri I will fall sanaqa. Għaltila isma' I would fall xi tkun. Għalt li I u tfal. I would fall. Għaxi biżurri I. Ara, xit kissi. I u it-tfal. Għalek rixtek. I will fall. Mizzurri għandhom iktar wieħed mill-iktar dialetti. Sabiħ. Estja. Aħrax. Sabiħ. Il-ħamrun ħdejla sam dialett Ahmed. Ħafna. ħafna ekk ikun. ħafna minn daħ. Mux fej lassa biss. TV shows. X'tip ta' TV show tħobb tagħmel iżjed? Għax inti palissa għandek għaddej il-Bandi Time. Fucking ġejt, mal-batu titkellmu ħażin fuq il-PBS qed jenara, lalla x'bażza. Imma mhux hekk, mhux kif titkellmu. Le. U nasumi li bli censored u whatever. U kull hemm fejn iċċensuraw. Imma you're with it, mhix kollox iċċensurat. Għandkom dawk il-puppets tajbin, għattin l-aħjar puppets fuq il-PBS. X'inhu l-aħjar puppet? Mux Ricky. Tajba. Proset. Għazziz tistenna l-episodju u għadek minn tix tħosslu li tal-ħajja. Tixtiq tara l-episodji qabel kulħadd. Jekk hemm minn fucking imkisser ġon minn qalbi. Sezzjonijiet tal-episodji esklusivi. I'm a Barbie. WhatsApp groups privati u ħafna iktar. Mela x'iż-żoppa għadek qed tistenna. Abbona magħna fuq patreon.com/buy2bacon. Aħna konna edna qabel inti tħobb il-muturi. Ma tinkwetax is-suq Malta l-mutur. Ħalla mill-libba. Ija, inkweta. Inkwet kbir, le. Imma jiena m'għandix biker racer. Jiena biker rider. Nsuq bil-mod. You take it easy. Noħodha bil-mod. U nisgħu motur kbir u tqil. Ma għaw Malta ma tissigurax tiġbed għax. Ħażin. Ħassib xi ħadd joħroġlok minn xi sqaq. U ġili waqajt, ġili waqajt. Jimma naf il-ħat fil-mutur għallu li jqat ma waqajt. Kulħad dejjem jixkana, kulħad dejjem iweġġa. Waqajt dejjem, ħafna drabi waqajt. Mux għalek. Ma meta kont tisal. Meta kont tisal kont nabbuża, meta kont tisal ma kellix moturi custom bikes, ġiviri moturi ta' show. Eżatt. Kelli moturi tal-scramblers u trial bikes, ġiviri kont. Speed. Nitla mal-ħitan, naqbes it-taraċ. Ekka l-għala ġili xkanajtu. Eżatt. X'mutur għandek palissa? Issa għandi Dragstar. All right. Balla storbi u ekk ġiviri. Jena vera joġbun il-mutur. Ġalek tidaj biex taħslu. Kollu kromju. Abba twet minn ta' daw. Jgħalek ban suqx mutur, jgħazbun tal-bolt. Jazbuk. Jien vera joġbun il-muturi. I mean, let's face it, minna il-muturi, minn ħagġib li l-ikel. Mux hekk. Hemm bżonn il-muturi ju. Ekku. Jgħakdu karozza jiġi daqs kem tord. 4x4. Allora wkoll inti ħażin fit-tikħil. Darba mortejn il-ġew tanti nselmu l-uminaw ġifieri. Miskeb kiet ommu. Hekk, xejtu la kollox. Ġara eżatt. Kella ħaj talbit ħaridna nkaħluħ u jiena tlu niġi ngħinek. U min jaf il-ġew tanti jaf li ġew tanti joħroġ ordni immu jkun supervisor. U tala qed tikħil fidejja. U xej. Tasbek tħalt skorba. Xej, disaster. Dak it-tempju li hemm. X'tempju hemm skorba? Skorba m'hemmx xieġi hemm l-imġar. Bejn l-imġar u z-żebbieħ hemm skorba. Mela impost għala skorba. Dak batejt biex bnejtu. Dak batejt biex bnejtu. Skorba? Ma nafx tas il-missierek. Għanti mistri jafu kaxħal. Veru. Esperti ju. Esperti. U għalilna ġoli wara mortu Pizza Hut. Mortu Pizza Hut tiklu wara ġifiri. Ma stajx tmur tikon Sirjana naqas tibqan brand ostja. Wara dak it-tikħil kollu stajt tibqan Askilu jgħalfuk. Askilu jgħalfuk. Ġo għalilna u koll ġiġ phrases idej uħ l-ipokriti. Ullalla. Double standards ġifiri. Xej, memx. Ma jitħlux fil-lista tijaj. It's one of your pet peeves li barra. U tant id-dejjaqni l-ipokrizija, li minn bniedem jiġi qoddimi u kif jaqbad jitkellem ninduna kux professional hypocrite jew le. Tinduna għall-ewwel li jibda jibbullshit jgħalek ġifieri. U għaw minnhom ġifieri. Oħba madonnix għawx big time.
Idħol Triq Repubblika l-belt fil-bidu tidħel mill-bib. Tibda tisma'hom għall-ewwel ifajru. Mhux fajru, tarhom deħlinu ħarġin mhux dak il-bib. Issa. Dak tal-lemin. Yes, mek ikun hemm ħafna ejwa. Tifhem. Ħafna double stand. Issa jiena ħanġibek f'naqat rabel. Aha. Ma nafx il-mara tiegħek. Qed nassumi li l-istess bħal mara tiegħi. Imma jiena meta nidħol mill-bib ta' barra. Timsaħ il-koxxa. Ma nistax inħalli iżraben ħdej l-entrata. Jiena ma nistax, għax hemmhekk mhux postom. Imma il-mara għandha display ta' żraben dej l-entrata. Tagħha okej tiegħi le. Dik ipokrizija kbira. U di tiġri ħafna ta' spiss f'ħajti. Dak pufterizmu. Xini? Pufterizmu dak. Il-mara tiegħek tagħmilek dawn l-affarijiet. Meta mara tgħidilha pufta. Għar. Prova nagħmel 1+1. Għax ma tistax tkun. Pufta. Il-mara. Allura tinsolenta b'dak il-mod. Dik x'tiġi mara pufta? Lesbian, la tiġi? Le. Le? Differenza. Driver tal-arriva. Tagħmellek xi xittek il-mara naqda bil-standards. Mu. Imma it's coming. Kif kulħadd l-istess problemi għandhom dawn affarijiet? Jiena jbelħuni. Għax għandna karatteri differenti. Ibelħuni. Il-natura ħalqet, il-ħadatura ħalqet. Mara u raġel. Ek biss ħalqet il-natura. 1-2, finished. Daqsik. U kulħadd alla lih. Anke fejn jitlu l-annimali, ħanżir u ħanżira. Agreed. Zimel u debba. Eżatt. Ma ħalqux debba u debbina. Debba u debbina. Jew zimelinu u debbinu. Le. Tifhem? Bellaħt li moħħi, John. Ifhem inti issa. Jiena nixtieq insaqsik għax taqsuna wkoll dana għalli Indri vera ma provajt xtejna ġifieri imma nispella ġeġaġa tajbaw. Staqsik x'ġralu bil-lażanja ta' Indri jgħidlek storja. Dik bis qalli. Jiena mmur spiss dej Indri għax Indri huwa skultur, bravu. Literally sculpturist ġifieri, La, hi skultura. Okay. U mmur deħ, noqgħod ngħinu nixbolu żibel li waqqa mal-art tal-formar. U f'ħin minnhom ċemplu telefon kienet il-mara tiegħu, għaltlu ħroġ il-lasagna mill-friġġ, għaltlu ħalli tittoja. U da telaq minn idea għalli mxi fuq għalli għamuru norġu lasagna. U ftaħda tal-freezer u kien hemm żewġ dixxijiet lasagna fuq xulxin. Fil-friġġ. Fil-freezer. U da ġbidnihom, ħarġu minn ġol freezer u da żewġ dixxijiet weħed. Kienu meħlin. Imma aħna kellna bżonn dix wieħed. U allura li tittamel u inti tifred dix minn dix. Eżattu. Imma bidejna ma rnexxinniex. Għadi tabba, U ġibna martell. Agreed. Biex nagħtu fuq ħalli forsi ċekċika l-barra. Jinqala. Agreed. Bil-martell ma minna xejn. Ma ġibna skarpell. Dix tuża flok beċamel għal l-polifilm. Ma nafx. Naħseb li super glue. Un ġibna l-skarpell. Biex inkissru s-silġ. Forsi daw l-ostja tilari un batet daw tetlu ġibu law. U tissabattu mal-artek jien biex forsi inkiser. Agri? Inkiser il-madum u ma kisirx id-dis. Oh, bax heaviness, man. U bdiltu int naħseb il-madum, bħal pattik xejl, bdiltu int il-madum naħseb. Ma tzardajċ. Badana Indri raġel nixef zgur, eżil ma tantx għandu Indri kien kompliċi miegħi, ġifieri. But he's a skinny man, għax ma sax ikun jikol minn wara l-marati jew meta di faqqata għalem. X'għamlu l-lażanja? Li ġaraw li bil-kesħa ġol freezer il-frame ta' dish. Ejwa, physics o levels. Espanda weħed ġol ieħor u ma setawx il-qalaw. In cold, metal contracts does not expand. Wow. La semma, Contract jgħat il-xoffa tal-qiegħ. He's the son of a medical doctor. He's a radiographer, tiegħu physics. Għandi għamil ċaċa tajba, ċaċa għastudjajt, jina xejn ma mozzajt tal-istudji tijaj. Nazet waħda, tajba, le Marja, għamilli naċa, bċipan, fux diamante, għala, somma, miej, darba. Jaħassa, ħad ma jżommija jaw, madonna, xaffarietu, ma daw. Hemm mistoqsijiet li tiddejjaq l-nis jisaqsuk? La. You're good for anything.
Nothing worries you, nothing Naħseb bothers wara you. l-lum. Naħseb ma x'insaħsik xi ħaġa di. Di min jaf kemm darba smajta. Inti ġi minn Ted Bundy? Le. Ted Bundy għandu kull jomi. Għandu kull jomok. Għax Ted Bundy huwa an adopted child. Okay. Oriġinarjament mhuwiex Bundy. Ted Bundy. It-sijiet ta' missieri adottawh. Is-seta? Mela biċċajt. Estja, all right, min jaf kemm darba smajta dil-mistoqsija. Dejjem. Għajdu li noqdu attenti minna kaxi transindifeli. Kombinazzjoni Ted Bundy l-lum news li zdidet fajla oħra sabu oħra. Li tijaw, la kombinazzjoni l-lum dik. Il-lum, Sistaġi dal-ħodu. Ġifiri Ted Bundy konta f'minu, Jeffrey Dahmer li? Le. Bundy, familja u jiġi. Bundy għax għandu kull jom. Għandu kull jom. Għax gay forsi. U dakka tziju ġifiri? Mux tziju ta' missieri. Tziju ta' missierek. Għara, kemmi jek id-dinja. Jien ma nafx benta ħeri. Daka veru li America Stop Serial Killer, pero kellu kapacità enormi. Penetra f'kull imkien. And he was a very nice guy. Yes. Very handsome man. Very handsome man. Penetra kull imkien. Forse ma kienx il-verb. Il-verb. Imma le, Ted Bundy, jek, jina tafx nisma ħafna u koll, jina jgħidu li ħafna biddi perdi għal-zobbi ġifiri. Hello, my name is Max, jgħidu li, oh really, my dog's name is Max. Jismu tijaj Max. Taraħa għal-għaddi li bankun nishtiq. Aħsab warajil. Għalek, għatlajl. Aħsab warajin. Xieġi fija, għall-Amerikani mux lokijin. I'd like to go to the John. To the John. Ejja, to the John. Ġizzob tidna namel. Ejja, le, ma it's not cool. Dejjem Max, kull kelb alla jbirek Max, jismut ħawadni mal-klip. Allaw, inti ġfinti kellek kelb Max u kollet, najdek kull darba ħin kollu, najdilom dan, għabbadak il-ktir. X'kellek, French Bulldog? Tal-boot. Tal-boot kbir ħafna. Tal-boot il-pastardjat ma tal-kaċċa kien għalleħ fil-lu. Estja, ma ambizjuż, ferocious il-kelma. Ferocious ħafna. Ħamil aħħar loba ġona. Ejja. Għax wasalna. Taf kemm wastramen. Għalek, għadin pieċiri, inti pieċiri għabżit l klostja? Da, bismax pieċina, sepillu. Vera. Misa taħtis il-lulħin. Misa taħtis il-lulħin. Sina ħina xiex. Biex imur salli. Biex imur sal. Dak fadallek tkontra xi ħaġa zommara sal-isfel. Ma ħsib li rapis għalla f'nofs il-lej. Korreġuni, ħalawlu l-aħħar loba. Fejna ħanerġaw nmorru lura l-mużika. U vintajna d-diski għal-anja tal-poplu. Issa, il-ħaġa li aħna dorna l-popli differenti. Fini mux għana tal-poplu Malta, għam namlu diska li naħsbu tkun adattata għall-anja tal-poplu tal-Italja, per esempio. All right. And we're gonna go down that road. And you have to tell us if they make sense. Da diski tafhom, xfir ħana għamlu nazlu l-entim. Mela, l-anja tal-Vatikan. Sweet Child of Mine. Intu ilom? 100%. 100% intu ilom. Yes. Sweet Child of Mine, il-Vatikan. Bomba. L-anja tal-poplu taċ-Ċina. Yellow. Ma ġon ċajtra U to be totally fair, Spooner kull ma kiteb Chinese man fu Google u ġida retrat mal-lowel. Ma kellux hassle ġifiri, jek ġo, Google stess, no, effortless. Isma Spoon, stajt ħatna għaxu għallu biddilt luċuħ, mux kolla l-istess. Naħħilu naqra l-blux Darba kelli inkontru ma' Ċiniż, dak kien jaħdem il-shipbuilding. U waqaf jixxil pastizzi għant il-Maxim zemlu għaroda ġdijt u badna mpax fċumija għalli Maltese għatlu yes. You all alla Madonna people, alla Madonna people. All alla Madonna people. Atlu, yes, you are right. Atlu, and you all look alike, just one face. All the same, all one level. Yes, ma femnix ta. We all alla Madonna, you all like a this. Fair enough. Intu ilom ċajna, mela. Issa morna Asian country jħor, il-Ġappun, u ħantu Short Dick Man.
Ja ħasra, daw l-rabot ta' Ma razzizmu fiddi. li għaw fil-loba Taf kem tal-iskandament. ħadd pjaċir Ma da nagħmelhom. mux razzizmu, da veru ġappuniżi marruħin duda sajra. Dan huwa only razzizmu. Da jisak iġi dwar mal li jgħidlek imma vera s-suwet jisir u. Dan huwa biss razzizmu u m'hemm xejn iżjed. Imma razzizmu Imma ġuna tiħu gost. Oh, kwanta tiħu gostu. This is the whole point of it. Ma faqawilhom? Iva, Faqawilhom. Konta faddi diskaġun. ej, żgur li nafu. Da ma kienx jafa, ovvjament. U di jafta zmieni. Faqaħilu li jmiss. Nerġaw noħdu għaspun. L-għadja tal-poplu tal-Iraq. TNT. Intu għolom? U kif? Għandhom Ok. ħafna minnom dawk. Dak l-ebsin il-dinamajtu ma iwa. Iwa. Ija. Proset, tajba spuni. Oġbitni. Inti t-prova t-ix. Għala. Għaxin nisma. Isek, and you're trying to survive. Etnaja, għajja, Etnaja. komplet, morru li għam. Mexico. Issa. Wonderwall. Intu għilom, the national. O kif. Lania, U kif. Ok, fil-Wonderwall, nfaqaw Merci, għilom. merci. Nisa minna għal-Ġermanja ta' zmienek. Franza. Afrika. Attaraw futbol Franċis. Mux jisbu, Kante. Franċis, Konate. Ħafna, ġviri, ek saret Franza. Anke Malta għanna ekta u kol. Ej, ma tajjeb, it's fine, ta' ma France, where it used to be once, tipo, na razzista. Issa saret na għal-oppost, ġviri l-affarijiet nbidlu. Ma laqbilx ta' jeni ġviri. Xiex, ma biex. Li f'tim tal-futbol ikollok They're all international, mux nazzjonali. Ma nafx ġrala l-Italja. L-Italja Italja. l-ekin għalat bil-World Cup. Għażin, Ma tenti l-Italja fit-timijiet din problemi. fil-League campaign għandek it-timijiet Milan, Juventus, Inter, kollha. Memx Taljani. Iktar imbarranin fit-tim mill-li. Min fej se jħazel il-coach? 100%, le, 100%. L-Italjani moħxin minn bil-ċid-dinja din palissa. Naħal-oħra Franza rebħu World Cup ek. Le, u koll, ġifiri għandu punt. U Malta tibdaw nilabu naqsa li biex nabu bil-Maltin. Tajjeb aħjar, Malta aħjar, nbidlu kollox, anything to win. Forsi xi darba nara loba tal-World Cup ma tafx kif. Satara. Mela, ħamur għall-Izrael. Izrael, diska li totta li jom hija Erika. Finally jarafx, the tables have fucking turned, eh? The tables have turned. Baspun kammu heavy The tables have turned. Jena għet nara li ġvastika diġa għabadni dar dik l-istonku tiegħi. Ġifiri, min għamila di? Spooner. Għabdak PTSD ta' zmienek. Spur, xolok di? Fox kem għandek spur. Di ma ħallu l-om ġifiri l-Izraeli. Armi li lem. Armi li lem. Ixraqilom imma. Fema, dinna. Għal da zminijiet. Inti segwijom l-aħbarijiet ġuwen. Ninsegwijom hija. Tan-nadur ma segwijċ. Ma nafx, ma nkunx naf bija, veru, ma nkunx naf bija tan-nadur. Faqalu. L-innu tal-Italja. Bella ciao. Anthem of freedom. La-bort t-jemlu naqatar ta' Ma dan l-room, laboratory room, my more room. Mux li ta' Ma fimtix ta' din. Għax hemm ħafna connection bej l-Italja u l-abort, għax Maltin il-morru jagħmlu l-abort l-Italja. Allura dan qabad il-babies post-abort u dak a later abortion jgħidulu dak. Postpartum. West fl-arja, rajt. West Fly, daw twins kienu ġiviri. Bidana laqqas ma ntulhomx. U le, ma tarax. Intu jelo. Le, xiltiju. Le, armi li lem. Armi lem. Afghanistan, morna l-Afghanistan. Daw tijom li trit. We will rock you. X'jissuttaw il-ġebel, sfortunatament. It is what it is. Yes. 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 xin nissemilu xi ħaġa tal-Middle East jaqbad jitbiss. Jena tjator ta' xejbil, għax xejbil kien ilu joffendiħ żmien, allora li jista joffendiħ l-antenati. Mela, issa, għedna mal-vendetta minnu. Eżek, Kolla l-istess. Għazbis jiem il-Middle East naħseb. Le, di mistajba. Iħan ħalluha, għantu jilom. Mela, mela.
Epstein's Island. Don't stop till you get enough. Dal-mandra liħor. Dal-mandra li. Abjad kien ġon. Hija. Ludi kien. Ekku. Daħna eżatt. Faqalu Erika. Intu ilu da, don't stop till you get enough. Erqu da. Erqu. Even deeper than he really is. Daka Trump hemm wara. Trump u Bill Clinton suppost. Teba spoon, kunċert li l-NSA ma jkunux jafu minn aħna ta. Trump allegazzjoni. Allegazzjoni, mela. Mela. Issa morna u kol aħna North Korea. Happy. Kim and General the leader. Xitħa ostja liħor. Kulħat happy jemmi għat. The happiest country in ever, for Għadu sure. rebaħ l-elezzjoni xi 98.8%. Xuxu Joseph ġej bil-40,000 eżad da kien garaħ. Kim il-king ostja. Dik il-qatta xara id-li. Ġifale. Dik ma tistax taqta xarek bħalek, Nord Korea. Restriction ma tistax taqta xarek hekk. Unique. Unique u biss. Only. Inti l-Korea għandek 5 hairstyles tal-irġiel, 5 hairstyles tal-nisa u whatever. Għanna iktar tan-nisa. Xi xittek imma tittażel puħat il-barbir u tittażel waħda minnu dajlu din. Din, ma tistax tagħmel differenti. Jistaw jagħmlu Guess Who live version tal-blie ostja. Mela. Jilabu Guess Who, tajma tkun u għanna. The lady with the lips, no. Din twilhom? Iju, għatijom. L-aħħar waħda. Di jaftoġ ba fuq il-Middle East u koll. Il-Palestina. I'm still standing. I'm still standing. Għadhom hemm il-Palestina b'saħħithom. Standing on my knees ma standing. Standing, eżatt. Jiena nissimpatizza ħafna mal-Palestinjani, mal-poplu, ma nissimpatizzax mal-Hamas. Le, l-Hamas le, for sure. Mal-poplu, ma' ċittadin, jiena nissimpatizza. Ġviri għantu għulom. Ija. Jiena l-lum rajt id-diska kumulazzjoni insertajt I'm still standing, għax kontent nfittex il-daka, u l-ammont ta' bajt ta' ġilli rajt u incredibly. Fi music video tijaw, em raġel libes penti bil-bajt imbollati bis-suf ħireċ mill-ġemp tal-penti. Nistaw nitfaħsbu. U kont bej skandaluzzat U sħant? I was on the verge, John. I was floating. It is what it is. Tistatini ħiel ta' fejn bebetu ieħor. Fejem iż-żob jider. Lalla, wow. Dejjem hemm, issa kompli sejja ta' point ikollu żobbu bil-suf ħireġ minn vera żejda. Dak bil-Camilton ma kif irnexxielu ġifieri. Jarma Camilton mal-bajt bellaħni. Ovvjament Johnny jagħmel li jrid aħdara. Wuppa raħrajtu. Mhux billi ma skandalizzajt ruħi għal kif intefa'. Mhux żejda John! Mhux żejda! Kif illa la nixxilek tal-aħda. Mhux żejda! Sħaf frame ma kien hemm. Bella, erġa bura għaddej, erġa kompli għaddej. Kemm il-darba rajtu? Għax issa jerġa jiġi zoom in, zoom għada. Mux tafxie ma kienx ħalli nara għall-HMTV missiri meta kon zaħir jena. Daġej, spun daġej. Għana għatalek xow ek daqs. Wappa hem! Għana, bis-suf ħirex kull imkien. Da l-affariet ma bis-sob saru, għarajf da zbid. Kif illa l-għandu najt bieħ. Kif indunajt bieħ? Bis-sob, u dimmiċi kif jitman indunax bieħ? Mario ħajmu. Anyway. Batta ta' xaral mara. Ħanajdu ġaw ma raj responses għadda għabel ma najdu ġaw il-ġon. Grazzi li Xakka Grill, guys, li kolkom għabtit bieċala ħamoru Xakka Grill edin San Ġiljan u kifu kol il-belt. Onlineintimates.com, anything sexual, nice, fair play time in the room, itlu onlineintimates.com. Grazzi kbira l-Gozo Creations, il-għaron kull tip ta' signage, itlu gozocreations.com. The Rising Phoenix Martial Arts Academy, Mara tal-Spoon, għalna Akarat Lessons, Layer Labs, 3D Printing. 3D printing tal-Spoon, għanżam kollox sals. U grazzi l-Black Box Pro demjen una bis-sound bil-mic su kollox imma grazzi kbira li l-ek, John. Grazzi li l-kom, man, ħad bażin. Ħad pjaċir? Ħad pjaċir. Din raħħar impressjonajt. Nifukajt fuq iż-żoppin. Mux vera jekkawza l-ħsara fl-għajnejn, t-sakkur. Mux vera jekkawza l-ħsara fl-għajnejn. Tara dak is-suf, man. Dik il-mistoqsija vera. Kif biex tasal dak l-istat, tara dak is-suf, man. Oui. Listen. I am a very, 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 very secure with my sexuality, all right?
Imma kien hemm zopp qudiem wiċċi, ma stax ma nafx. Sibtek għatej li frustrated sexually, mux. Daka one is not mutually exclusive from the other one, so ġifieri. Kemm il-darba għalulek li closeted ġifieri. Iwa, di żommon, di caring qiegħda. Ma jħobbuhomx xoxnin xaħat qallek ukoll. Le, jien ma ħobbhomx xoxrin, bħal dak joġobni. Kif kien jagħteb. Le, imma ħadd pjaċir, you enjoyed it, you liked it, I really had fun. Anka jien. Vera game, vera proset, ġifieri. Il-ħajja ektir toħodha siħbi. Għas mank kullħat bħalek, għanx you're a good example, għax professional, jgħatem, għandek karriera kbira, ma xorta, when it's time to let loose, you know how to let loose. Ma tanċi sipek, speċjalment għal tatijak. We're human beings. Unfortunately, I'd like to, mux biex naqbel ma xejbin ħabba zmin, imma at your age, mux għalla at your age, statistikament. L-iktar haters tana, over 50. Dil-fat li you're very hip with it, it's really nice, man. I live my life. The way I chose to live and the way I choose to live. Eżatt. Issa minn ma joġbux jibus l-bajt. 100%, that's how it should be. Għandek xi ħaġa ġdida you want to plug something ix-show tiegħek meta jkun? Ix-show tiegħek nhar ta' Sibt fid-9 skwarta fil-għaxija, kull nhar ta' Sibt meta ħalluli kull nhar ta' Sibt għax kultant. Ġieli nbidlu hekk vera. Ġieli naħuli biex jidħol xi ħadd ieħor floki. Ostja. Daqqa jkun hemm xi maratona, daqqa jkun hemm xi show ieħor ta' xi ħadd ieħor, u neħħi ta' bandi mbagħad. Lilek inti once again xala l-bajt sewwa. Jien għandi filosofija. Jiena min ħobni u min jobodni, it-tnejn tajjeb għalija. Għax min ħobni qiegħed f'qalbu, min jobodni il-kollu f'moħħu. L-Johnny kif tafaħilna naqa' wise words ostja fl-aħħar. Anything you want to plug, anything you want to let people know? Anyone you want to say thank you to, anything ek, final words qabel ma nitilqu law. Thank you, u dawk li ma jafunix, u jgħodu jgħidu fuqi. Fuck you. Idliba kemm ġobni l-John. Għandu ħaġa simili u għanna bażikament għadu kemm qal il-motto tagħna. Eżatt, vera. Żoffox kemm għadkom. That's what it is. Għandu 4 quotes Mela tfisser dik. ZFKI, mela, żoffox kemm għad. Mhux hekk qed ninterpreta. Mela x'kont interpreta? By the way, Ejwa. Zazax flimkien kollha għalikom. Vera. Ekku għadna Iħin kollu nitaw bil-Madonna zazax flimkien kollha għalikom. Imma l-Madonna xan zazax, menx Madonna hemm. Ejwa, ma fis-sens li. Bissa billi titar bil-Madonna xadiju. We're a bit more than zazax flimkien kollha għalikom. Le dak vera instema gay, John. Inta faw zazax flimkien kollha. Għasu bil-mod, Malti ta' Mex. Zazax flimkien kollha għalikom. Inti fissajt fuq zop li rajt fuq l-screen. Zop sabiħ. Nimli sof. Just sof bis. Sabiħ. Jien kontent bieħ. Tijaj. Anki jena. Good luck to you. Zommu għalik tijaj. Għantik xaħġa zazuħa. Arre. Għandek trofi? Illus. Għandek trofi sabiħ għaddar? Disa nżomma fil-program fuq id-desk ħadejja. Fuq il-television ek? Tasek. Bis-serja ta'? Fija, mux kuħat jinterpreta kif irid. Il-lejla għalik kan ġerriħ. Jak jgħidu l-ak ċaħġa jgħidilom di zazax u ġil-lastijat maħħa. Zazax. Flimkien kolla għalikom. Kolla għalikom. Jo kolla arwenin toqgħod tajba u kolla arwenin. Zazax, inti rittejda di. Ma ki. Bil-fors rrit jgħid ċaħġa biex jwaqqalilu n-nifsu. Thank you, Hafnora, John. It's been a fucking pleasure. Good to meet you again. Good to see you again. Grazie l-kolħad, zoffox kaman tkun kolla. Legend. Guys, thank you lilkom, il-telespettaturi tagħna, l-viewers. Arawna kullimkien @bytobacon.com, specialment Patreon. Grazie kbira once again il-John Bandi!